Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Giuseppe, Giolina u Edmond Buġejja. Jew jinkomplu din it-tħejja tagħna biex nilqgħu il-miġja tal-mulej fostna. Il-mulej fostna jiġi jiltaqa' magħna ta' kuljum, prattikament anke prinċipalment anzi f'dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa. Bil-kelma tiegħu u bedli huwa stess mill-ġdid isir ħobb salina biex aħna ngħixu bih. U quddiem din l-imħabba gratuita ta' Alla lejna, fil-waqt li narfu il-fraġilità tagħna, nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek u b'qawwa kbira għatina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bid-dnubietna titħaffef bil-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jitkanta dan l-innu fart ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitan għal ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti saħħaħtlu s-sliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem għax il-mulej hu il-blata ta' dejjem. Lil min kien floli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha, waqqaħħa għal isfel fit-trab xeħita, taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bniedem, aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-kbarat. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja ħanidħol minnhom u r-rotħar lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu, niż-żikħar tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina ir-risk, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, imberkuk minn dar il-mulej, Jaħwe hu Alla u id-dawl tagħna. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Fitxu il-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smewwiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid isir jiġbaħ lill-bniedem għaqli li beda daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar iżda ma ġġarfietx
għax kella sisien tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien qamu l-irwiefen u ħabtow fuq dik id-dar u iġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Kif inħejjiru ħija l-miġġa tal-mulej? Il-Vanġelu tal-lum eżies huwa ċar. Nilqa il-kelma tiegħu. Noqgħod fuq il-pariri tiegħu. U mhux tant noqgħod fuq il-pariri tiegħu għaliex huwa ikbar minni jew għax hu jikkmanda. Imma x'naf li l-kelma tiegħu, il-parir tiegħu tiswieli għal ħajti. Mhux biss tiswieli għall-aħħar jum, imma tiswieli għall-lum. Min minna fejn hi d-differenza? Meta tara ċertu nies mobbijin bi problemi, b'mart u sereni, tranquilli. Imbattar oħrajn li aħna imdorri jinnejdu ma jonqoshom xejn u bil-gdiedem. Jien naħseb mhux ma jonqoshom xejn, għandhom ħafna imma m'għandhom xejn, għax m'għandhomx il-paċi tal-qalb. Ejjew eżies għalhekk nilqgħu dan l-invit tal-mulej. Ejjew inkomplu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Ejjew illum nagħmlu minn kollox biex din il-kelma aħna nilqgħuha u ngħixuha. Ejjew impoġġu il-pedamenti tagħna fuq is-sod ħalli meta jqumu l-irwiefen u l-maltempati li kulħadd iħabbat wiċċu magħhom, darna ma ssirx ħerba imma tibqa' fis-sod. Il-mulej Ġesu ġej biex jerfa' lil dawk kollha li jagħmlu r-rieda tal-Missier. Nitolbuh bil-ħerqa u ngħidu flimkien ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għal poplu tiegħek biex jilqa' il-kelma ta' Kristu ibnek u jagħti xhieda għalija bl-emejjel tajba tiegħu nitolbu. Għal mexxejja politiċi biex jifhmu li huma m'għandhomx jaħkmu bil-qawwa imma għandhom biss ikunu ta' servizz għal kull ċittadin nitolbu. Għal min qiegħed il-fiduċja tiegħu fil-ġid tad-dinja u jagħlaq qalbu għal dawk kutu li huma fil-bżonn. Ħadd tkun il-kelma tiegħek li ddawwal u tbiddel il-ħajja tiegħu nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli titfa' l-paċi tiegħek fil-familji tagħna. Għamel li huma jarfu jibnu ħajjithom il-familja tagħhom fuq il-kelma tiegħek biex meta jħabtu wiċċhom
mal-problemi, mal-maltempati, darhom tibqa' fis-sod nitolbu. Taħt il-ħarsa tiegħek impoġġu lill-morda tagħna, lil dawk kollha li jduru bihom. Għamel li l-kelma tiegħek mulej tkun kelma ta' faraġġ, qawwa u kuraġġ. Nitolbu. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna mulej u mill-ġdid intennulek ejja mulej u ibqa' magħna għaliex għandna bżonnok biex meta jaħdmu fuqna il-maltempati tal-ħajja aħna nibqgħu sodi għaliex int il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristus Jiedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jiedna. U bl-ewwel miġġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq għas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fil-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-semewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-semewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-dem li jxxerreta għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Għamil mulej li l-misteri li għal-jum inġbarna ikunu taġita għalina. Għallimna bijom minħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fuż dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess, nintrabtu ma dak li jibqa' għal dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.